Bħalma nataw sussidji lin-negozji li kellhom jalqu bejn Marzu u Ġunju fil-lockdown parzjali kawża tal-pandemija, il-Gvern kellu jagħti sussidju fil-liċenzja tal-vetturi lil dawk l-anzjani li għall-istess 3 xhur kellhom jibqgħu imsakra f'darhom. Din il-pożizzjoni tal-Malta Automobile Club brabta ma' rakkomandazzjonijiet maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa biex dawk it-3 xhur l-anzjani ta' aktar minn 65 sena u persuni vulnerabbli oħrajn ma joħorġux minn darhom. Għall-laqda din ir-rakkomandazzjoni fisset li dawn il-persuni ma setgħux jużaw il-vetturi tagħhom matul dak il-perjodu u għalhekk kienu mċaħda mill-użu totali tal-liċenzja annwali li ħallsu għaliha. Il-Malta Automobile Club innotat kif pajjiżi oħrajn kumpaniji tal-assikurazzjoni offrew xi forma ta' ħlas lura lil dawk li ntlaqtu minn miżuri bħal dawn. U għalhekk li laqda staqsiet għal is-sussidji bħal dawn ma kinux introdotti mill-Gvern brisq dawk l-aktar fil-bżonn, sussidji li ġew injorati għal kollox fil-budget li ġie ppreżentat it-tnejn li għadda. Dan l-appell tal-Malta Automobile Club isegwi oħrajn li jagħmlu għadd ta' organizzazzjonijiet partikolarment għal traħis fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma kif ukoll traħis fil-fuels. Fost l-oħrajn, il-Partit Nazzjonalista ilu għal dawn l-aħħar xhur jinsisti għal traħis bin-nofs mill-kontijiet ta' dawlu l-ilma biex ikunu mejjuna dawk il-familji li għaddew 3 xhur f'darhom. Il-Partit Nazzjonalista ilu jgħid li numru ta' familji kellhom jiffaċċjaw kontijiet ogħla tal-enerġija minħabba li kienu l-ħin kollu f'darhom, dan minħabba ir-regoli adottati mill-awtoritajiet tas-saħħa.